fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Biagio jew San Blas, isqof u martri li jgħix fir-4 seklu u minn id-devozzjoni lejh kibret mal-Knisja kollha. U padrun ukoll tal-Grizmejn għaliex wieħed mill-miraklu li kien għamel kien fejjaq tifel li kellu xewka fi Grizmejn. U daħlet id-devozzjoni ta' tberik tal-Grizmejn. Nitolbu bl-interċessjoni tiegħu għall-Knisja biex ix-xhieda tiegħu nissel iktar kuraġġ fl-insara imxerdin mad-dinja kollha, speċjalment fl-Armenja fejn kien isqof tagħhom. Biex tiċċelebraw kif ixxa din il-qudiesa narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalb nidba nitolbu maħfra. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-qawmien tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int ir-rebbieħ fuq is-seta tal-ħażen, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfirna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudiesa nofruha għar-Ruħ ġew Grek. Nitolbu. Għatu widen mulej għal poplu tiegħek fit-talb li bil-ħerqa qed nagħmlulek bil-għajnuna tal-Martri San Blas. Għatina il-għena u l-paċi fi ħdminijietna u għenna fit-triq tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-litra lill-Lut. Ħuti, x'senajt iżjed. Ma nsibx żmien biżżejjed biex insemmi fuq Gideon, Barak, Sansun, Ġefti, David, Samuel u l-profeti. Bil-qawwa tal-fidi huma rażnu saltniet, għamlu l-ġustizzja, kisbu l-wediet, saddew ħal-liljuni, tfew il-qawwa tan-nar, ħelsu minn xifer is-sejf, fieqhom il-mart, tqawwew fit-taqbid, ħarbu l-eżerċti tal-barranin. Nisa ħadu lura l-mejtin tagħhom ix-xuxtati mill-mewt. Oħrajn ħaqruhom għall-mewt għax irrufjataw il-ħelsien biex jiksbu qawmien aħjar. Oħrajn sofrew żebblieħ u swat u saħansitra ktajjen u ħabs. Kienu mħaġra, imħanxra minn nofshom, maqtula bis-sejf. Ħarġu jġerrew il-mlibsin biġlut tan-naġ u tal-mos. Neqsin minn kollox, imħabtin u maħqurin. Id-dinja ma kienx jixirqela jkollha nies bħal dawn u ma għadu jiġġerrew fid-deżert u fuq l-għoljiet fl-għerien u fl-irkejjen tal-art. U dawn kollha għad li qalgħu xhieda tajba bis-saħħa tal-fidi tagħhom ma kisbux dak li kien imwiegħed. Billi Alla rafa xi ħaġa aħjar għalina bil-ħsieb li huma ma jaslux għal perfezzjoni mingħajrna. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej. Li inti irfajt għal min jibża minnek. Li int ħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha. Issaħħu
u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra t-nassis tal-bnedmin, fl-għarix tiegħek taħbihom kontra t-tqasqis tal-ilsna. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Imbierek il-mulej li minn belt qawwija għamel miegħi eġubijiet ta' tieba. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Jienet fil-fixla li kelli ninsaq maħtuħ minn taħt għajnejk, imma jent smajt liħen il-tħanin tiegħi meta sejjaħt l-għajnuna tiegħek. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Ħobbu l-mulej ħbib tiegħu kollha li twajbin ħarisom il-mulej, imma ipattija sewwa lil min jimxi bil-gburija. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Profeta kbir anfosna u għalla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-disċipli tiegħu waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż ta' Ġerasin. Kif niżlu mid-dgħajsa, ressaq fuqu wieħed li ħareġ mill-oqbra li kien maħkum minn spirtu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas b'katina, għax bosta drabi laħqu rabtuh bixkejjen u biktajjen u kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ixkiel u ħadd ma kellu l-ħila jżommu. Lejlu nar kien il-ħin kollu joqgħod qalb il-oqbra jew fuq il-muntanni jixer u jqattar ġismu biżrar. Kif lemaħ lil Ġesu bil-bogħod ġera lejh, inxteħet fl-art quddiemu u għajjat bleħen qawwi u għallu: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu bin Alla l-għoli. Aħlifli fuq Alla li ma taħqarnix, għax kien qallu: oħroġ ja spirtu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsih: x'ismek? Wieġbu: Leġjuni simni għax aħna ħafna, u beda jitolbu bil-ħerqa biex ma jkeċċihomx barra mill-pajjiż. Mela kien hemm merħla kbira ta' żieqes tira fil-ġenb tal-għolja u l-ispirtu talbu ħafna u qallu: ibgħatna lejn il-żieqes ħalli jidħlu fihom u ħallihom imorru. L-ispirti ħżiena ħarġu u daħlu fil-żieqes u l-merħla li kienet ta' madwar 2000 ras inxtaħtet għal ġol baħar mill-għoli tax-xaqliba u għerqu fil-baħar. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jxardu l-aħbar mal-belt u l-sitset u n-nies ġiet tara x'ġara. Ġew ħdejn Ġesu u lil dak li qabel kien maħkum mix-xitan li kellu leġjun ġa fih raħu bil-qejda, libes u moħħu f'siktu u baqgħu milquwin bil-biża'. In-nies li raw l-ġajja qalulhom x'kien għadda minnhom u minnhom żieqes. Imbagħad bdew jitolbuh ħafna lil Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom. Kif kien tila fuq id-dgħajsa, dak li qabel kien maħkum mix-xitan beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżda hu ma ħallihx
u għallu mur inġabar id-dar ma' nisek u jgħidilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħen għalik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija grazzja kbira li l-ġurnata nibdew bismeħ tal-kelma tal-Alla din iċ-ċelebrazzjoni u forsi anke xi talb ieħor. U għaliex grazzja? Għaliex il-mulej irrid minna bnedmin ħilsa minn kull ħażen. Smajna b'dan il-mirakolu u kull mirakolu li kien jagħmel Ġesu ma kienx biss f'dak fiżiku il-ħelsien mill-mart, il-ħelsien il-biċċa kbira dejjem il-miraklu mmirat li l-qawwa tal-grazzja ta' Ġesu taħles il-bniedem mill-ħażen. Infatti jekk naqraw fil-Vanġela ħafna drabi dak il-miraklu kien isemmi, ħafna drabi kien isemmi illi kien jeħles dawk li kienu maħkumin mill-ispirtu tal-ħażen li aħna ngħidulu x-xitan u hekk għaliex min jgħix il-bot minn Alla, min jgħix taħt il-ħakma tal-ħażen huwa imdawwal bil-qawwa tal-ħażen tax-xitan. Issa Evanġeli jippreżentawna l-mirakoli b'fatt, però ikkolorit jew inkella msaħħa b'ċerti tixbeħat jew simbolizmu li għandhom x'jaqsmu mat-tagħlim tal-Vanġelu, mat-tagħlim tal-Bibja. Per eżempju, dan il-mirakolu kien sar f'pajjiż illi kien pajjiż ħażin, imxajtar, fejn kien hemm jirrenja l-inġustizzi, il-ħażen, il-firda u l-bqija. Bħal ma millun ukoll f'parti mis-soċjetà kemm tagħna u kemm tad-dinja hija maħkuma mill-spirtu ħażin. Il-spirtu ħażin fejn hemm priorità tal-ħażen, tal-inġustizzi u tal-infedeltà lejn il-responsabilità propju u l-bqija, kull tip ta' ħażen. Ġesu illum jgħidilna li ħales lil dan il-bniedem maħkum mill-ħażen u jsemmi illi kien jgħix fil-rib l-oqbra u jsemmija kemm il-darba biex juri li kien verament taħt il-ħakma tal-mewt tal-ħażen. Jgħidilna wkoll il-Vanġelu tal-lum li x-xjaten kienu jafu minn kien Ġesu, kienu jafuh imma ma kienux jemnu fih, u għalhekk kienu jikkombattu ma' Ġesu għax kien jaf li hu kellu s-seta li jirbaħu. U kif rebaħ lil dawn? Anke hawnhekk għandna żewġ simbolizmi sbieħ. L-ewwel li xinħeles lil dak mill-ħakma tax-xjaten għal li kien reġjun, jiġifieri ħafna għax l-ispirtu tal-ħażen huwa kbir għalhekk kif isser li intefa' daħlu f'dik il-merħla tal-ħnieżel. Issa l-ħanżir huwa annimal mniġġes għall-lut. Allura dak huwa sinjal ta' ħażen. Barra minn hekk illi għerqu taħt il-baħar fisser ukoll li taħt il-baħar hemm il-mewt. Tant li tiftakru pereżempju Ġesu kemm il-darba speċjalment wara l-awment tiegħu kien jimxi fuq il-baħar. U dak ifisser Ġesu bil-mewt tiegħu bil-awment tiegħu kien irrebbieħ fuq il-mewt, irrebbieħ fuq id-dnub għax timxi fuq il-baħar. Kif simbolizmu ieħor il-poplu ludi kemm meħlus mill-ħakma tal-irsir fil-Eġittu u dak l-istat tal-irsir kien illi l-Ebrej ma setgħux jiċċelebraw il-festi tagħhom. Kif ħelishom? Għaddihom minn fuq il-baħar
feraq il-baħar. U dak huwa sinjal tal-qawwa ta' Kristu fuq il-ħażen. Ġġara wkoll illi billi kien f'pajjiż fejn kien isaltan il-ħażen, dawk xirraw illi dik il-merħla kbira ta' ħnieżer inqerdet, qalu dan saj farrakna il-pożizzjoni tagħna, il-ġid tagħna illi kien iktar fozza kbira tal-ġid materjali illi kien imbedhom minn Alla, minn ċerta spiritualità. Anki hawnhekk is-soċjetà tagħna ħafna minn nies huma iktar inkwitati fuq li jkollhom iktar breba ġid milli valuri kristjani. Għax hemmhekk jista' jaħkem ħafna l-ispirtu tal-ħażen. U Kristu hu kapaċi jeħlisna, kapaċi jgħid oħroġ minn dan il-bniedem kif qal lil dan. U li jidna kif jeħlisna mill-ħażen permezz tal-kelma tiegħu, ix-xandira tal-Vanġelu, għaliex meta nisimgħuh nistgħu nkunu ħielsa ikenna l-qawwa li neħilsu mill-ħakma ta' kull ħażen. Għalhekk il-Knisja tinsisti illi l-kelma tal-Alla hija dik ix-xapla li taqta' minn żewġ naħat, għaliex il-kelma hija li tifridna tagħtina l-qawwa ninfirdu mill-ħażen. U għalhekk ukoll aħna bit-talb tagħna, bil-fidi tagħna fi Kristu rebbieħ fuq idnu, għandna wkoll il-possibilità li ngħixu ħielsa mill-ħakma tal-ħażen. Għaliex huwa Kristu ir-rebbieħ fuq il-ħażen. U jekk aħna nkunu maqudin miegħu faqda spiritwali, allura jkollna l-qawwa l-kapaċità li ngħixu dejjem il-bot mill-ħażen. U għalhekk illum nitolbuh biex aħna wkoll ikenna dik il-qawwa li neħilsu mid-dub tagħna. Punt ieħor importanti illi dan imxajtan imfejja mill-ħakma tal-ħażen li timur wara Ġesu. Ma Ġesu qallu mur fejn niesek f'pajjiżek u xerret din l-aħbar, l-esperjenza tiegħek kif Ġesu kien ħelsek mill-ħakma tax-xitan. U hawnhekk ukoll hija tagħlima lina illi aħna bemilna baqda ma' Kristu bil-fidi tagħna fih nistgħu nagħtu xhieda ta' qawwa ta' mħabba li Alla għandu għalina, u għalhekk aħna wkoll imsejħin nkunu ta' xhieda tal-qawwa ta' Kristu. Alla li fl-modi kellem permezz tal-profeti, dal-aħħar żmien kellimna permezz ta' Ibnu u tagħna l-Ispirtu Qaddis tiegħu biex jgħinna fin-nuqqas tal-ħila tagħna. Bl-Ispirtu ta' Kristu ejjew irresqu it-talb tagħna. Sabiex l-insara iwettqu r-rieda ta' Kristu li jkunu merħla waħda taħt raj wieħed billi jkomplu mixja fit-triq tal-ekumenizmu nitolbu biex l-intervent tal-rappreżentanti tal-popli fid-dialogu internazzjonali jaslu għal solidarjetà akbar mal-fqar, inissel tama fil-imġarbin u jġib il-paċi fost il-bnedmin kollha nitolbu. Sabiex min qiegħed ifittex il-ferħ fil-ġid ta' din id-dinja jiskopri li hu fqir u maħkum mill-ħażen biex fil-bdonn tal-ħelsien ta' Kristu tkun f'qalbu nitolbu. Sabiex aħna wkoll illuminati mill-qawwa tal-kelma tal-Alla inħallu lil Mulej Ġesu it-tabib tar-ruħ tal-ġisem ifejjaqna minn kull tip ta' mart nitolbu. Nixtieq nitlob illum għal dawk illi 25 sena ilu kienu mitu fid-disgrazzja tad-Dockyard. Nitolbu għalihom u għall-familjari tagħhom u nitolbu wkoll biex
dawn l-inċidenti fuq ix-xogħol jistgħu jevitawhom billi kien hemm il-miżuri ta' sigurezza nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore che è il vincitore di ogni male, del peccato, della morte, perché nella nostra vita di comunione con Lui possiamo essere liberi da ogni tipo di male, sia quello interno a noi e anche intorno a noi, che Gesù possa liberarci da ogni tipo di male. Preghiamo, nitolbu. Il-res u koll it-tal-personali tagħna. U Alla li ħajjejt pjan ta' salvazzjoni għal kull bniedem, tħalli qatt li l-ħażen joħroġ it-tajjeb li hemm fina imma jenna bil-grazzja tiegħu, bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbi nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Blas, Isqof u Martri, biex bijhom naqilgħu l-għajnuna u l-ħnina li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna l-fuq, niżukħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddurek ħaj. Għaliex San Blas ħa il-martirju għall-istqarrija ta' ismek, biex bħal Kristu b'demmu jagħti lilna xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef, u s-saħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħru fuq l-art u bla qiegħda intemmu lill-kobor tiegħek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Isma' wetu l-art umlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli osanna minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawi. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratti l-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla
reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalika u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax buk til-ħana għawn u dimek biex naħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewijiet li jimna niħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-knisja tijek imxerda mad-dinja kollha. U għettaqa fil-imħabba mal-Papa Francesku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri u l-poplu li jinksib talik. Ftakar fil-qaddej tijek ġew Grek li joġbok issa jaħlu għal għandek mid-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Blasu, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda rizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li neħħi d-nubet ta' dinja, ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signoralla. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. U Alla intajtna dawl tal-ħaġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-Mastri San Biagio li fil-ħnina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sakrifiċċju li joffrilek iżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Qabel il-barka nitolbu flimkien il-Madonna ta' Pinu biex ħajjitna tkun dejjem imdawla minn din it-tama li Kristu huwa r-rebbieħ fuq kull ħażen. Ma' qudiem miegħu nistgħu nirbħu kull tentazzjoni li l-ispirtu tal-ħażen jippreżentanna, speċjalment fejn itellifna mill-valur ta' ċerti prinċipji knisara f'ħajjitna. Għax il-ħażen ta' madwarna fejn jidher il-ħażen qed jirbaħ imma mhux hekk. Aħna nirbħu lill-ħażen jekk nibqgħu maqudin ma' Marija. Għalhekk nitolbu l-interċessjoni ta' Marija li tenna f'din ir-rigward. U ngħidu: Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, topalina metimbi, issa u bis-sija tal-mewt tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna